Top il-full ma' Bradley Kakija. Nilqakom għal programm ieħor ta' Top il-full, jena Bradley Kakija u għal-ġimgħa oħra se nkunu qed niddiskutu daqsxejn x'irwol għandu l-Malti fil-ħafna oqsma tas-soċjetà tagħna u bħalma fukajna s'issa fl-aħħar episodji fuq livelli differenti tal-edukazzjoni, illum se nkunu qed naslu fl-aħħar livell, nistgħu nsejħulu l-aħħar livell tal-edukazzjoni formali li hija l-Università. U għalhekk għandi miegħi il-kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università, il-Prof Adrian Grima. Nilqak fostna? Nirringrazzjak tal-istedina, Bradley, u insellem l-semija kollha tal-RTK. Kif inti l-għennet illum? Tajjeb. Taġġel. Bħalma tilkom matul dawn l-episodji se nkunu qed naraw daqsxejn nesperaw daqsxejn oqsma differenti, il-palissa naraw l-edukazzjoni, ma mbagħad eventwalment niftħu wkoll fuq oqsma bħal negozju, bħal turizmu u anke relazzjonijiet personali u minn hemm nippruvaw noħolqu stampa ta' x'inhu post il-Malti f'dan kollu. Biex nibdew daqsxejn dwar ninsiru nafu lilek. Xtaqt nżaqsik għalfejn għażilt karriera fil-Malti jew li tkompli b'xi mod jew ieħor tibni fuq l-arfin tiegħek tal-Malti. Naħseb essenzjalment imxejt b'qalbi. Jiġifieri biss irixtaqni nkun avukat għax dik kienet il-ħolma tiegħu li speċi xi ħadd minn uliedu ikun avukat. Jiena ma kuntentajtux, fortunatament ikkuntenta ħija warajja, ħija Andrew. Li vera jħobba il-professjoni tiegħu, naħseb dik importanti. Jien inħobb ħafna dil-professjoni, l-għonet inħobb it-talim. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar bħala kap forsi l-inqas li tgawdi huwa t-talim, fis-sens li kollok ħafna amministrazzjoni li hija importanti għax mingħajr ma jkun hemm koordinazzjoni fih dan dipartiment kbir bħal tagħna diffiċli biex fl-aħħar mill-aħħar l-istudenti jgħawdu mill-riċerka u mit-talim li jistgħu joffrulhom l-akademiċi l-letturi tagħhom. Però mxejt b'qalbi, ġifieri l-Università kont studjajt il-Malti u l-Ingliż, meta raġat fetħet il-Fakultà tal-Arti fl-1987, konna grupp ta' 8, u kont tal-qalbi fiż-żewġ suġġetti u fil-fatt iż-żewġ suġġetti kienu ħafna xulxin. Il-bera kont qed nirrakkonta lill-istudenti tiegħi illi użajt ħafna, meta kont student, użajt ħafna dak li tallim durant Peter Vassallo, professur Peter Vassallo fl-Ingliż, meta kont nanalizza testi letterarji Maltin u kont nuża ħafna teorija letterarja, kont nagħmel ma' Prof Friġġieri, meta kont nanalizza testi letterarji bl-Ingliż f'dal-każ. Jiġifieri jaħem xejn ħafna b'qalbi u ħafna drabi meta l-istudenti jistaqsuni ma tgħid nażlu l-Malti jew tgħid nagħmel hekk jew tgħid nikteb teżi fuq hekk jew tgħid naqleb l-istudenti kif jafu aktar ħafna semmija meta jitlu l-Università fil-kors tal-Baċċellarat fl-Arti ikollhom pereżempju l-Malti ma' suġġett ieħor. Ngħidu pereżempju l-Malti ma' l-istudji Ewropej. U meta jistaqsuni jgħidu li ma jiena nixtieq inkompli l-Malti ma tinkwieta ma nsib xogħol. Idhom serħu raskom li xogħol issibu żgur 100% fil-qasam tal-Malti. Naħseb l-opportunitajiet dejjem jikbru. Imma t-tinet naħseb importanti li tażel dak li għandek għal-qalbek għax fl-aħħar mill-aħħar din ħajtek. Ġifieri la darba qed nitkellmu fuq il-ħajja tal-persuna, naħseb il-persuna għandha dejjem tagħmel għażliet li huma l-iktar għal-qalba insomma fl-aħħar mill-aħħar. U inta parti li inti akademiku kont ukoll awtur u ktibt diversi kodba u pubblikajt. Forsi semmi wkoll dak it-traġit kif seħħ? Naħseb biex inkun ġust irrid ngħid mill-ewwel li kelli li għandi dal-privileġġ, dal-gost, dal-kapriċ kważi illi nagħllem xi ħaġa li vera nieħu gost nagħllem. U nagħllem xi ħaġa wkoll li nieħu gost nagħmel jien stess bħala awtur li nħobb il-kelma, nħobb il-letteratura, pubblikajt kodba tal-poeżiji u
dan l-aħħar interessajt b'daw l-aħħar snin, insomma daw l-aħħar forsi 6-7 snin interessajt ruħi ħafna iżjed fil-kitba tan-novelli u nispera li meta jkolli ftit ċans mill-xogħol nagħmel l-aħħar korrezzjonijiet li nixtieq nagħmel f'din ġabra ta' novelli u nippubblikhom. Għaliex naħseb waqt li l-poeżija hija stupenda, pereżempju meta jkollok attività quddiem in-nies u trid toħloq moment. In-novella, il-proża b'mod ġenerali, ma kien novella bija probabbilment tista' tilħaq iżjed nies u fil-fatt waħda mill-idea tiegħi bejnietna sa mhux se ngħidha lil ħadd imma li niddedika ħillhom. Spera ma tisimna l-ħaq jismana ħadd. Ħadd ma jismana. Mhux il-full żgur. Biex niddedika ħillhom u ngħidilha speċjal menu daw mhux poeżiji. U naħseb il-poeżiji li għandhom kif qed inti poeżija oriġinarjament ġew maħluqa biex jiġu reċtati u biex jinqraw u jintqalu fil-pubbliku. Jiġifier kważi għandu l-kwalità intrinsika fihom li il-proża forsi il-proża tgawdi aktar minn dak il-prestiġu li tista' taqra u forsi anke l-element li għandek l-istorja u għandek niġġu għandek il-karattri tagħtik aktar tinqara iżjed. Bla dubju. Bla dubju. Il-poezija għandha dal-vantaġġ li qed insemmu li ħafna nies ma jirrikonoxxuhx jew li mhumiex konxi minnu li bil-poezija tista' toħloq mument, tista' toħloq avveniment, tista' toħloq spettaklu, speċi, fis-sens Taljan l-iktar tal-kelma spettaklu. Imma bil-proża tista' żomm lil-qarreja iżjed miegħek fit-tul. Għaliex il-poeżija minnha nfisha hija sfida lil mod kif nużaw il-lingwa b'mod normali. Ġifieri n-nies meta jisimgħu poeżija ma jridux jisimgħu il-lingwa kif tintuża kuljum. Kif qed nużawha pereżempju jiena u inti bħalissa jew kif tintuża f'artiklu jew fl-aħbarijiet. Fl-istess ħin, peress li l-poeżija toffri sfida lingwistika, taħsejjes, ta' tifsira, tnaffar, jew dbiet. U allura għandha fej jidħol il-qari qed ngħid l-iktar. Għandha inqas ġibda, tiġbed iżjed inqas lin-nies leha mill-proża. Biex tinqara, eżatt. Sewa, ħanibdew diħlin bil-mod il-mod fil-kampus tal-università. U l-ewwel mistoqsija tiegħi li hija meta inti mbagħad forsi anke nsajlek għax jiena ħriġt mill-università ftit ilu, meta tkun l-università il-Malti kif tisimgħu użat, f'liema spazju użat, minn min? Tħoss li għandu preżenza forsi l-barra mill-klassijiet miswali. Tħoss li hemm preżenza tiegħu? Bradley, nista' ngħidha mill-ewwel jeżistu jintqalu ħanuża l-kelma kif inhi bil-Malti, jintqalu ħafna ħmerijiet fuq il-Malti u s-saħħa tal-Malti f'Malta llum. Jew aħjar il-preżenza tal-Malti f'Malta llum. Malti huwa preżenti ħafna, il-Malti huwa b'saħħtu ħafna, il-Malti huwa fittex ħafna, il-Malti huwa mitkellem ħafna, anki fl-università. Ġifieri din l-idea li l-università jeżisti biss l-Ingliż, kollox isir bl-Ingliż u l-bqija, hija idea mhux għal kollox żbaljata, imma hija parzjali ħafna, biċċa mill-istorja din. Għaliex il-lectures, apparti fid-dipartiment tagħna jsiru bl-Ingliż. Uffiċjalment, fil-verità jiena fi kollok studenti u nafu xi qed nitkellem li per eżempju kunu qed jagħmlu l-matematika fil-Fakultà tax-Xjenza jgħidulek il-laħwa almenu qatt jispjegalna ftit bil-Malti. Probabbilment qal in-numri kollha bl-Ingliż, qal il-klim tekniku kollu bl-Ingliż, imma spjega bil-Malti. U din tiġri ħafna iżjed milli naħsbu. Naturalment ma tistax tiġri fejn ikun hemm klassijiet li fihom ikun hemm studenti barni li ma jafux bil-Malti. Imma il-letturi jirrealizzaw ukoll għax iridu jikkomunikaw mal-studenti tagħhom kollha illi
jiġu momenti meta anki meta jkollhom il-barranin fej klassi, kultant jispjegaw xi ħaġa malajr. Li jkunu ġa spjegaw bl-Ingliż, jispjegaw bil-Malti. Sewa. Jiddiskutuha barra mill-sala tal-lectures bil-Malti. Jispjegaw meta jiltaqgħu ma' sħabhom bil-Malti. Jien il-Malti nisimgħu ħafna. Issa jista' jkun veru illi jien nisma' ħafna l-Malti għax widnejja ifittxu l-Malti. Imma sirt konxju ħafna u nkun fi spazji differenti fl-università, nkun in-naħa tax-xjenza, nkun in-naħa tal-management u l-ekonomija, naħa tal-liġi, naħa ma nafx tal-edukazzjoni u dejjem nisma' l-Malti. U jinteressani ħafna nara żgħażagħ kif qed jitkellmu. U żgħażagħ qed jitkellmu bil-Malti għalija ma nismax Ingliż, għaskur nisma' Ingliż. Kemm nisma' Ingliż u kemm nisma' Malti ma nafx. Ma nisma' ħafna Malti dik żgur. Ġifieri din l-idea li l-Università m'hemmx Malti hija idea falsa, bażikament. U taħseb fejn mbagħad jitlu affarijiet bħal forsi fil-miktub, għax naħseb anke kif qed tiddeskrivi inti, il-Malti jisu kważi jintuża biex ikompli jispjega speċjalment anka fil-lectures, biex ikompli jibni fuq l-Ingliż, fuq il-materjal li ħafna drabi jkun bl-Ingliż. Meta nħarsu lej il-komunikazzjoni uffiċjali ta' università, il-sinjaletika, anka fil-riċerka, il-Malti kif qed jidher f'dawk il-postijiet? Il-Dipartiment tal-Malti kien involut fi proċess, imma ma kienx hemm id-Dipartiment tal-Malti biss. Biex l-Università jkollha politika lingwistika, aħna pajjiż mimli lingwi li għandu 3 lingwi uffiċjali differenti, il-Malti, l-Ingliż u lingwa tas sinjali, Maltija, li għandu lingwa nazzjonali, il-Malti, u li għandu fuq 100 lingwa mill-inqas mitkellma madwar il-pajjiż kollu. Imma m'għandux politika lingwistika, affarijiet tal-ġen. Isek tajt għandi ruxma ta' karozzi ma' kullem kien, imma għandix regoli ta' traffiku, bla sens, da' mi sens. Aħna għandna bżonn politika lingwistika biex ikkonna per eżempju deċiżjoni dwar laqa fil-Kunsill Lokali jekk hux se ssir bil-Malti jew bl-Ingliż, jekk hux se ssir b'żewġ lingwi, jekk hux se jkollok per eżempju diskussjoni bil-Malti u mbagħad l-ispjega jew il-preżentazzjoni fuq l-iskrin bl-Ingliż, eċċetera, eċċetera, eċċetera. Għandna bżonn politika lingwistika. Fuq livell nazzjonali. Fuq livell nazzjonali. Fuq il-livell tal-Università kif kont qed ngħid, aħna għandna politika lingwistika. Qed titwettaq kollha din? Le. Hemm rieda biex titwettaq ħafna minna? Iva. Hemm nies fakultajiet differenti u dipartimenti differenti li jippromovu l-użu tal-Malti fid-dera u anke fil-prattika, iva, da skur li hemm. Hemm nies fl-amministrazzjoni li jemnu fil-Malti li jippromovu l-Malti bla dubju. Ikolli ngħid, jiena rċivi ħafna bħala kap ta' dipartiment nirċivi ħafna korrispondenza bl-Ingliż, normalment, imma kważi jippretenduha minnek bħala kap ta' dipartiment iweġeb bil-Malti. U bat ġili konverzazzjoni tkompli bil-Malti, ġili jiem bil-Ingliż u l-persona l-oħra bil-Malti, jiem bil-Malti u l-persona l-oħra bil-Ingliż, imma kien trittaw wiċċ imbuċ jew inċamplu xulxin, Malti biss. Malti biss. Għaliex jeżisti dan il-biża' kbir fost nies li jgħixu bil-Malti, li jitkellmu bil-Malti li ħin kollu, li meta jiktbu se jagħmlu xi żball fl-ortografija u jgħidu mara li ħan ikteb il-kap tad-dipartiment u nagħmel żball fil-Malti, saħalli jiena ma nikkorreġi l-ħadd fis-sens jekk xatt tisaqsini ngħidlu, imma mhux noqgħod ngħidlek isma' Bradley hawnhekk għandek żball ta' u x'iktibt li speċi, le ma fis-sens ma naħsibx li jkun strateġikament intelligenti. U laqas naħseb li jkun ġust, speċi li noqgħod niġġudika kif qed jużaw il-lingwa n-nies. Naħseb li hemm ħafna fejn nistgħu niżviluppaw l-użu tal-Malti fl-Università, naħseb li il-Malti li tkollu preżenza ferm ikbar. Għalija, per eżempju, kull komunikazzjoni għandha tkun l-ewwel bil-Malti u mbagħad bl-Ingliż. Normali. Għalija hija lingwa nazzjonali, li t-talim ikun bl-Ingliż jiena għalija wkoll huwa aċċettabbli fej ikun hemm studenti li
li ma jafux jafux bil-Malti. li ma jafux bil-Malti, wara kollox aħna Università Internazzjonali. Ekku. U biex ngħidu kollox hemm ħafna universitajiet barra minn Malta li qed jużaw l-Ingliż. U laqas iridu li aħna naqtaw lura biex ninsistu fuq il-Malti tagħna, imma fil-verità m'hemm bżonn taqtija bejn żewġ lingwi. Ħafna drabi il-koeżistenza bejn żewġ lingwi jew il-kooperazzjoni bejn żewġ lingwi kif hemm bejn dipartiment tagħna u dipartiment tal-Ingliż. Naħseb l-iktar dipartiment li aħna qrib tiegħu storikament kien l-Ingliż u għadu l-Ingliż. Ġifieri m'hemm bżonn taqtija, m'hemm bżonn ġlieda, kull m'hemm bżonn huwa ħsieb dwar kif nistgħu nagħtu prominenza lil daw il-lingwi tagħna bl-aħjar mod. U b'mod bilanċjat ukoll. Mod bilanċjat, mod ġust, mod rispettus li jirrispetta l-Kostituzzjoni tagħna, li jirrispetta l-kultura tagħna, li jirrispetta n-nies li jgħixu fostna. Hemm ħafna affarijiet li rridu nqisu, ma rridu nibdew minn politika lingwistika li tirregola l-mod kif nużaw il-lingwa speċjalment b'mod formali fl-ispazju pubbliku. Immissa l-Università għandha l-politika lingwistika tagħha u xek. Taħseb li hija biżejjed tipo għax fil-każ tal-Università għalli naqbdu tal-eżempju iżgħar. Qed taħdem il-politika lingwistika qed taqdi dak li qed tgħid. Mhux dejjem, ġifieri hemm bżonn li l-Università tinvesti iżjed riżorsi, tinvesti iżjed risorsi, meta ngħidu risorsi, l-iktar risorsi umani, ġifieri jkun hemm nies illi jaraw pereżempju illi it-tali diskors ikollu verżjoni sabiħa bil-Malti, jien naħseb idealment jinkiteb bil-Malti u mbagħad issir traduzzjoni għall-Ingliż jew issir verżjoni għall-Ingliż. Jien preferi l-idea ta' verżjoni mill-idea ta' traduzzjoni għax anki jekk taqleb il-lingwa aktar qed tħares l-udjenza ftit differenti. Jew almenu qed titkellem f'kuntest differenti, hemm ukoll realtà oħra, ġifieri ejja ngħidu pereżempju r-rettur għamel il-diskors tal-ftuħ tiegħu. Bidu ta' sena, diskors tela fuq il-palk għamel id-diskors tiegħu u għamel jiena naħseb li għandu jagħmel id-diskors tiegħu bil-Malti. Qegħdin Malta, il-Malti huwa l-unika lingwa nazzjonali għandna. U mbagħad se jagħmel il-verżjoni bl-Ingliż, ħajdawwar pereżempju foljet bid-diskors tiegħu bl-Ingliż, pereżempju daw kollha possibilitajiet ħajtella fuq l-iskrin id-diskors tiegħu li qed jgħidu bil-Malti fuq l-iskrin bl-Ingliż, pereżempju daw kollha possibilitajiet. Inkella u għamluha wkoll mill-qas nejn il-Presidenti tar-Repubblika tagħna, Luis Colero u George Vella. Inkella għandek id-diskors bil-Malti u mbagħad għandek wara għandek verżjoni ftit iqsar. Imma mhix traduzzjoni għax hija verżjoni iqsar li għandha ħsibijiet oħrajn u li tqis li ħafna Maltin li qed jisimgħu dak l-ewwel diskors jistgħu fil-verżjoni bl-Ingliż jistgħu jisimgħu anki affarijiet ftit differenti. Allura jkollok minflok ikollok żewġ diskorsi li jkunu mera ta' xulxin, ikunu komplementari għal xulxin. U għax anke tolqot nies differenti. Eżattament. Jew aspetti differenti, dimensjonijiet differenti tal-ħajja tagħna, tal-istudenti, tal-korp akademiku. Aħna ovvjament l-Università għandna ħafna akademiċi, għandna ħafna letturi li mhumiex Maltin jew li l-Malti mhux l-ewwel lingwa tagħhom. Il-punt tiegħi huwa mhux biss għandna bżonn politika lingwistika, ma għandna bżonn ukoll nkunu kreattivi, intelligenti. L-Università għandha l-politika lingwistika tagħha ma trid twettaqa biktar riżorsi, speċjalment riżorsi umani, ġifieri bażikament noħolqu iktar xogħol għall gradwati tagħna mhux tal-Malti biss, ngħid anki ta' dipartimenti oħrajn. U fl-istess ħin nuru li nemmnu f'dak li ktibna fil-politika lingwistika tagħna bħala università. U forsi dan mbagħad iservi bħala modell fuq livell nazzjonali bil-komplessitajiet kollha li jkollu nazzjon li mhuwiex università, imma
imma li naħseb li jista' jservi bħala modell jiena. Infatti kelkom konferenza ftit ilu dwar il-politika nazzjonali, politika lingwistika nazzjonali, u kelkom anka studenti li qed jistudjaw l-interpretar. Eżatt. Kien hemm nies li ma jitkellmux il-Malti waqt il-konferenza, imma ġi offru dak is-servizz li il-konferenza ssir bil-Malti imma għandek iċ-ċans li tismaħħa bl-Ingliż. Eżattament. Ġifieri hekk qed tinvesti wkoll fil-talenti ta' studenti. Eżatt. Qed toħloq ix-xogħol u xogħol ta' kwalità. Qed turi li temmen fil-gradwati tiegħek. U fil-fatt nirringrazzja ħafna il-konferenza li nitkellmu fuqha kienet saret bisħab bej Dipartiment tal-Malti, l-Istitut tal-Lingwistika u il-Dipartiment tal-Politika u l-Governanza fih dan il-Fakultà tal-Ekonomija, l-Management u l-Accountancy li magħhom naħdmu wkoll ħafna mill-qrib. U nixtieq ringrazzja d-Dipartiment tat Traduzzjoni, l-Interpretar u terminoloġija fil-fakultà tagħna li offrinna din il-possibilità li jkollna l-interpreti magħna. U ħanajdu kollu ġifieri meta xatt bħal Dr. Amy Coleman li tmexxi il-parti tal-interpretar f'dak id-dipartiment toffrilek da servizz, x'qed tgħidlek? Qed tgħidlek jien ħan offrilek da servizz, imma tiddaħħalek f'moħħok ukoll. Din l-idea li dit tip ta' konferenza għandu jkollha servizz ta' interpretar u għandna nies kapaċi li joffru dak is-servizz u jien naħseb dik importanti. Dik it-tip ta' inizjattiva ta' dipartiment bħal dak hija importantissima naħseb jiena. Meta nibdew nifukaw issa fuq id-dipartiment tal-Malti nnifsu, x'korsijiet joffri u x'inhu jagħmel biex jgħallem il-Malti u f'liema livelli, forsi anke hemm korsijiet u xek li mhumiex neċessarjament il-BA u l-MA tas-soltu, għandek korsijiet oħrajn. X'inhu jagħmel Dipartiment tal-Malti f'dak? Mela jekk ma importax nixtieq nattakka mill-ewwel. Din l-idea żbaljata li hemm fost ċerti nies illi b'xi mod hemm erba' teqtates li erba' teqtates, anke jekk ikunu erba' teqtates, xorta huma importanti, anke jekk ikun hemm studenti u studenta waħda, importanti ħafna. Imma fil-verità li jistudjaw il-Malti, imma fil-verità id-dipartiment tagħna naħseb li jiġi l-ikbar skont kif tqisu, ma probabbilment jiġi l-ikbar dipartiment fil-Fakultà tal-Arti li għandha 16 il-dipartiment. Qegħdin 10 letturi tal-post u mbagħad għandek letteralment fuq 30 ruħ oħra li jgħalmu magħna, jgħalmu korsijiet differenti, jagħtu servizzi id-dipartiment tagħna u mbagħad għandek ruxma ta' riċerkaturi li qed jaħdmu fuq minn 50 proġett ta' riċerka differenti. Qed ngħidhom dawn l-affarijiet biex nistabilixxi mill-ewwel illi din l-idea li teżisti fost ċerti nies li jien naf ma tantx hemm min jistudja l-Malti, ma tantx hemm xogħol fil-qasam ta' assolutament mhux vera u mhux qed ngħid hekk għax irid inbeħ il-prodott tagħna laqas xejn, ġifieri qed ngħid hekk għax hija purament il-verità u biex inkun ġust mal-verità. U mal-ħafna xogħol li sar qabel ma wasalna aħna fid-dipartiment. U anke minn dak li biex nkun ġust ma dawk li qed jagħmlu xogħol issa. Aħna noffru baċellerat, jiġifieri 3 snin tistudja l-Malti essenzjalment. Noffru masters, mela għandek masters bi-riċerka, taqbad proġett ta' riċerka tgħid isma' jinsa nistudja da' suġġett fil-letteratura, fil-lingwa u fil-kultura orali tagħna. L-oralità hija importanti ħafna. Kif nitkellmu, kif nirrakkuntaw, kif nużaw il-lingwa, kif nilabu bil-lingwa, kif nisħtu bil-lingwa, kollu, dal-aspett orali kif taf inti Bradley huwa importantissimu. Mela aħna noffru masters bir-riċerka. Imma bat issa bdejna noffru wkoll aħna jgħidu Ilma masters fl-interpretazzjoni tal-letteratura Maltija, interpretazzjoni tal-letteratura Maltija. U dan huwa għall-ewwel darba fl-istorja tad-dipartiment li issa hija storja ta' kważi 90 sena. Wieħed mill-eqdem dipartimenti fil-fatt fil-Fakultà tal-Arti tagħna. Dan huwa kors tal-masters illi ħafna minnu
il-biċċa kbira minnu, żewġ terzi fil-fatt, huwa permezz ta' lectures. L-istudenti jistudjaw 12 suġġett differenti u mbagħad jagħmlu teżi ferm iżgħar minn dawk li jagħmlu t-teżi l-kbira tal-masters bir-riċerka. U mbagħad għandna d-dottorat u bħal dipartimenti oħrajn u bħal fil-fatt fakultajiet oħrajn fl-Università ta' Malta bħalissa hemm ħannuża forsi dil-kelma ftit kbira, splużjoni ta' dottorati. Sawa. Hemm ħafna studenti li huma dottorandi li qed jistudjaw biex iġibu dottorat u raġunija storika. Jiġifieri meta l-Università fetħet il-bibin għall-studenti kollha kabret il-firxa ta' suġġetti li tista' tuża żiedet il-fakultajiet, awtomatikament iġġenerat ħafna interess u issa qed naħżdu l-frott ta' dak il-ħafna investiment li għamel il-pajjiż, aħna bit-taxxi tagħna, fl-edukazzjoni ta' wliedna insomma. U issa għandek ħafna nies li waslu fl-istadju li jagħmlu dottorat, anke għax jemnu fl-Università tagħna, jemnu fl-istudju, jemnu li ħajthom tkun aħjar. Fl-importanza ta' riċerka, anke eżattament, jafu li hemm oqsma li għandna bżonn nistudjaw miżjed biex ngħixu ħajja aħjar bħala komunità u bħala individwi. Dottorati. Imma mbagħad id-dipartiment. Ma ħamma f'FTit għax wasal ħina reklami. U fil-fatt il-parti li missija ftit reklama allura. Eżatt. Ma ħamma f'FTit għalissa għax issa jissu ħanibdew fuq dawk l-inqas konvenzjonali ħansejħilhom hekk. Jiġifieri ġid bleżat. Narawkom ma' reklami għal Top il-Full, narawkom dat. Grazzi. Top il-Full ma' Bradley Kakija. Nilqakom lura għal Top il-Full ma' għandna lill-Professur Adrian Grima, kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta, awtur ukoll, u miegħu qed nitkellmu daqsxejn dwar il-preżenza tal-Malti fl-Università, speċjalment fid-Dipartiment tal-Malti li jmexxiju. U qabel ma dejna reklami, skużani tajtlek imma konna tnaqbżu l-ħin sew, għax il-ħin mbagħad jibda jtir. Konna nitkellmu daqsxejn dwar skorsijiet joffri id-dipartiment u jisa koprejna dawk tas-soltu il-BA, il-Baċċellerat, il-Masters u d-Dottorat. U kont se tispjegalna korsijiet oħrajn. Daw il-korsijiet li se nsemmi issa huma il-korsijiet inti sejħtilhom inqas konvenzjonali, inti ma tobsorx li l-Università jew id-Dipartiment tal-Malti tal-Università se joffri dat tip ta' korsijiet. Għalkemm dan l-aħħar fl-aħbarijiet speċi mhux dan l-aħħar biss fil-fatt, anke l-Istazzjon Nazzjonali TVM kemm il-darba jsemmi daw il-korsijiet li se nsemmi. Mela 20 sena ilu d-Dipartiment beda jgħallem il-Malti lil barranin jew aħjar beda jgħallem il-Malti bħala lingwa barranija, bħala sim barrani. U dan kif żvilupp importanti ħafna għaliex aħna dejjem konna mdorrin nagħlmu il-Malti lil min diġà jgħix fil-Malti, jgħix f'ambjent li fih kontinwament jisma' l-Malti. U ovvjament il-ħila li tgħallem il-Malti lil persuna li ma tkunx trabbitaw, li ma tkunx traumet fil-Malti, hija ħila differenti. Allora 20 sena ilu beda dan il-proċess illi nagħlmu l-Malti bħala l-sim barrani u illum daw il-korsijiet tagħna saru popolari immens. Is-sena l-oħra naħseb in-nies li qed isimgħuhom mhux se japprezzaw in-numri, imma għalina huma numri importanti ħafna. Jiġifieri sena l-oħra kien aktar minn 200 ruħ illi studjaw li temmew wieħed mill-korsijiet tagħna, wieħed mis-6 korsijiet tagħna wieħed mill-5 korsijiet tagħna dak iż-żmien li kienu tal-Malti bħala sim barrani. Sena waħda tngħidu dan. Sena waħda tngħidu. Iktar minn 200 ruħ. Jiġifieri għandek persuna li ma taf xejn Malti li tgħidlek isma' jiena nixtieq nistudja l-Malti. Peress li dawn ikunu online mill-COVID law saru bdaw online u realizzajna kemm huma komdi speċjalment għall-istudenti online. Għandek nies minn madwar id-dinja li jsegwu daw il-korsijiet. Għandna ftit problema bl-Awstralja minħabba differenza fil-ħin, fil-fatt issa tnippjanaw illi
illi noffru korsijiet apposta għal nies fl-Awstralja, però b'mod ġenerali għandna studenti minn madwar id-dinja. Aha. U daw jaqbdu l-Malti f'5 livelli differenti sas-sena l-oħra, issa hemm 6 livelli differenti. Sewa. Barra minn hekk għandna wkoll kors għal min ikun irid jitgħallem jitkellem u jisma' biss. Mingħajr ma jikteb u mingħajr ma jaqra. Għax normalment il-korsijiet normali tagħna iħarsu lejn l-erba' ħiliet ewlenin li titkellem, li tisma', li tikteb u taqra. Ekku. Waqt li hemm wieħed u qed niżviluppaw it-tieni wieħed li huwa qatt taħdit u smih biss. Mela dawk huma l-korsijiet tagħna tal-Malti bħala simbarani ħanajtek mod ġenerali u hemm dawn uħud minnhom jiġu adattati. Per eżempju għal ħaddiema tal-Malta Enterprise. Jew għal ħaddiema ta' kumpanija kummerċjali li taħdem fil-qasam tal-merċa. Sewa. U li tbieħ dawk il-prodotti. Allura dil-kumpanija titlobna per eżempju biex aħna inħarġu l-ħaddiema barranin tagħha biex jitkellmu, jikkomunikaw ftit bil-Malti mal-klijenti tagħhom, jgħidulhom l-affarijiet sempliċi, bonġu, kif inti, kif nista' naqdik. Imma mbagħad jikellmuhom ukoll fuq il-prodotti, isma' għandna dat tip ta' hops, għandna dat tip ta' perżut, insomma, kif se tħallas bil-kard, se tħallas bil-flus u l-bqija Sewa. Iġveri, mela għandna daw il-korsijiet ġenerali u mbagħad għandna daw il-korsijiet ħanajtek speċjalizzati jew Għal-oqsma partikolari. applikati għal oqsma partikolari. Umbat, madwar 10 snin ilu bdejna il-korsijiet għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa u dik kienet rivoluzzjoni għalina. Għaliex ħadimna ħafna man nies fil-qasam tas-saħħa, għax di mhix biss kwistjoni ta' Malti, jew ukoll kwistjoni ta' kif jintuża l-Malti f'kuntest ta' saħħa. Biex noffru korsijiet speċjalizzati tal-Malti u għawet nitkellmu 50 u ġieli 100 sija ta' Malti. L-tobba, l-dentisti, l-anestetisti, imma anke l-infermiera, l-carers, u llum aħna noffru daw il-korsijiet li l-kull min jitlob l-università biex l-ħaddiema ħafna drabi jieħdu dan it-taħriġ. Għax kemm l-isptarijiet privati, kemm il-djar residenzjali li fihom ikun hemm kura tas-saħħa privati, qed jirrealizzaw kemm importanti li l-klijenti tagħhom, ir-residenti tagħhom ikunu jistgħu jikkomunikaw ftit bil-Malti mal-ħaddiema tas-saħħa li jkunu qed jieħdu ħsiebhom. Parti mill kumdita li qed toffrilhom bħala pazjenti wkoll. U nixtieq ngħid ħaġa ta' malajr fuq għadin. Jiġifieri di mhix kwistjoni biss ta' dawk il-Maltin u mhumiex ftit li ma jħossuhomx komdi jew li ma jifhmux ma jħossuhomx komdi jitkellmu bil-Malti jew li jħossuhom li ma jkunux qed jifhmu l-Ingliż kollu li jisimgħu, apparti li ovvjament ikollok ħaddiema li l-Ingliż mhuwiex l-ewwel lingwa tagħhom. Imma hemm ukoll kwistjoni emozjonali. Ġifieri inti fl-iktar moment li qed bagħti, fl-iktar moment li qed tħossok waħdek, jew li qed tħossok mifxul jew mifxula minħabba il-kondizzjoni tas saħħa tiegħek, inti tmur għal dak li huwa l-qalbek, għal-lingwa tiegħek. Allura jieħdu pjaċir jisimgħu lill-carers jgħidulhom isma' bonġu kif inti nagħmellek kafe tagħtu tej u kafe zokkor nagħmellek affarijiet żgħar. Imma lil persuni li jkunu qed jieħdu din il-kura tagħmlilhom il-qalb. Dak kważi anke meta nsifru aħna u nisimgħu xi ħadd jitkellem bil-Malti tgħid il-lajsa u Malti u tħossok vera hekk ma nafx jiġi feeling vera partikolari meta tisma' xi ħaġa. Hija sensazzjoni pożittiva u ħaġa sabiħa. Speċjalment f'daw il-momenti diffiċli meta aħna għamilna operazzjoni jew moġu wajn u rridu nispjegaw x'tip ta' ġeħed inħossu. Ġifieri
daw servizzi importanti u iktar ma jgħaddi żmien nassigurakom, ġifieri għax aħna narawha, iktar il-kumpaniji u l-entitajiet statali qed jirrikonoxxu l-importanza li l-ħadima tagħhom ikollhom imqar għarfien essenzjali tal-lingwa tal-Malti. Kważi bżonn fil-verità. Nista' attakka idea oħra? Iva, mela. L-idea li bl-Ingliż biss tgħaddi f'Malta hija idea ftit żbaljata. Ġifieri iva tista' tgħaddi bl-Ingliż biss. Imma tgħaddi bl-Ingliż biss b'ħafna limiti. Eżatt. Tħossok kontinwament li dak li qed jiġri madwarek ma tafx eżatt x'inhu, ma tħossokx parti minn dak li qed jiġri. Dejjem tibqa' għal barra. Eżatt. U n-nies jgħidu ilek di, ġifieri mhux qed jgħidha Adrian, dawet di qed jgħiduha il-barranin illi jiġu f'kuntatt magħna u li jgħidulna kontinwament iva speċi differenza għamlet li nista' ngħid li nista' nibda konverzazzjoni bil-Malti ma' xi ħadd jew li nista' nifhem x'ikunu qed jgħidu n-nies li qed jieklu miegħi. X'aħna x'jiġri ħafna drabi nibdew l-ewwel żewġ minuti tal-konversazzjoni bl-Ingliż. Imbagħad awtomatikament għax qed nieħdu pjaċir għax qegħdin ma' ħbieb tagħna wkoll ngħidlu għall-Malti, jiġifieri u ma nagħmluhiex b'nuqqas ta' rispett ħafna drabi, nagħmlu għax tiġina naturali. Allura dawk li ma jafux bil-Malti li jkunu fostna, li jkunu magħna, jħossuhom ftit maqtugħajn. U aħna fl-istess ma nħossunix daqshekk komdi illi f'mument li fih niċċelebraw u nieħdu pjaċir flimkien, irridu nużaw lingwa li mhijiex l-ewwel lingwa tagħna. Eżatt. U apparti minn hekk għandkom ukoll il-kors tal-qara tal-provi, pereżempju, sens. Dan kors inkredibbli. Propju inkredibbli. Id-dekan dejjem jgħidha di Dominic Fenek, il-professur Dominic Fenek, beda kors ħanejda kif kieku jgħidu ħafna nies, kors tal-spelling. Kif tispelli bil-Malti. Ilu għaddej 20 sena, kull sena mimli bl-istudenti u dawn l-istudenti huma nies li għandhom il-karriera tagħhom, nies li huma pjuttost relativament kbar fl-età għandhom ix-xogħol diġà tagħhom, ħadu l-istat tagħhom u li jinnaf ikollok accountant li għajdlek ejwa ta' jiena accountant kontu, accountant se nibqa' imma l-Malti nħobbu u niddejaq nagħmel l-iżbalji, jien rid inkun naf il-Malti aħjar. Imma mhux dik biss hija raġuni għaliex dan il-kors wara 20 sena għadu għaddej bil-100, le qisu karozza li għaddej gas dawn il-ħin kollu. Il-professur Manuel Mifsud dejjem jgħid illi il-kors tal-arti tal-provi baqa' daqshekk b'saħħtu għax l-istudenti huma kuntenti bil-kontenut li jingħataw għax iħossuhom sodisfatti li qed isiru jafu li l-sien tagħhom dak li jużaw kuljum aħjar li jafu kif jaħdem. Ġifieri mhux biss kif tispelli din il-kelma, imma għaliex tispelli għajek, minn fejn ġejja dik il-kelma, kif timbena, x'inhuma l-modelli. Din lingwa inkredibbli, ġifieri lingwa ta' 500,000 roħ illi bħal kull lingwa hija affaxxinanti, hija storja meraviljuża fiha nfisha l-lingwa. U dawn l-istudenti issa għandna l-fuq minn 730 fuq medda ta' 20 sena li għamlu dal-kors ta' filgħaxija dan sewwa, ta' sena darba fil-ġimgħa. Sawa. Skużawni, darbtej fil-ġimgħa imma l-sena waħda. Għanna iktar minn 730 ruħ li għamluħ dal-kors, mux hekk biss, da wara 5 snin jagħmlu aġġornament. Ħafna minnhom. Jgħidu jġeddu jkollhom ċertifikatu jġedduh. Eżatt. Juru li ma nsewx, anzi, mhux biss ma nsewx dak li tagħmlu imma jekk kien hemm żviluppi oħrajn baqgħu aġġornati huma. U naħseb daw ukoll juri kemm hu il-profil tal-istudenti fid-Dipartiment tal-Malti huwa wiesa immens. Jiġifieri naħseb hemm barra dik l-idea li
jekk inti student fil-Dipartiment tal-Malti, inti persuna daw. Inalaqt kważi. Inalaqtek, minn daw l-mdejqin li joqgħod jaqra l-kodba waħdu. U ovvjament aħna natu servizzu koll l-dipartimenti oħrajn, per eżempju nalmu l-Malti l-amministraturi pubbliċi, l-ħaddima soċjali, anke l-studenti fil-qasam tal-xjenzi tas-saħħa. Iġifieri għanna kors, per eżempju, li mhuwiex direttament tad-Dipartiment tal-Malti, ma għandna Marjella Mizzi, notar Marjella Mizzi li tgħallem il-Malti legali fis-sensiera ta' degree pass lill-istudenti tal-liġi. Ġifieri jsir ħafna xogħol. U anki jekk ħafna drabi ma jkunniex ċans noqogħdu nitkellmu fuq fil-pubbliku, ma jfissirx li mhux qed isir. U ma jfissirx li il-Malti b'xi mod huwa mirdum għas idea. Mhux li m'għandux sfidi, il-Malti għandu ħafna sfidi. Forsi kif għandu l-ambjent f'Malta, imma huwa lingwa b'saħħitha, lingwa ħajja u jien naħseb minħabba l-preżenza ta' ħafna barranin f'Malta llum qed nitkellmu fuq madwar terz tal-popolazzjoni mill-istatistika uffiċjali, naħseb li hemm ħafna interess, kważi hemm riskoperta fost ħafna Maltin tal-lingwa tagħhom. Għalhekk nixtieq nagħmel dan l-appell lill-ġenituri ċaħdux lil ulidkom il-Malti mill-lingwa tagħhom. Għax jekk tagħżlu li ċaħduhom mill-lingwa tagħkom, tkunu responsabbli minn din iċ-ċaħda intom. Ġifieri jien naħseb li it-tfal tagħna għandhom id-dritt li jkunu jafu il-lingwa tagħhom, li jitkellmu l-lingwa tagħhom, mhux lingwa tagħhom biss. Jiena għalija aħna konna fortunat immens, konna privileġġjati li kellna 3 lingwi, kellna l-Malti, l-Ingliż u t-Taljan. Idealment ikollok lingwa oħra wkoll, naħseb jiena, ġifieri mhux qed ngħidilkom il-Malti flok, imma mal-Malti importanti jkun hemm lingwi oħrajn. Il-Malti l-lingwa tiegħek mhux ovvja, irid ikollok il-lingwa tiegħek le. U m'għandniex dritt inċaħdu lil uliedna mill-lingwa tagħhom. U hemm din l-idea wkoll aċċennajta li diġà inti li bil-Malti jisek ma tasal imkien, speċjalment jekk tkompli tistudja l-Malti, qed nirreferi l-aktar l-istudenti li mbagħad jistudjawh fil-baċċellerat, fil-masters, fid-dottorat. Hemm din l-idea li moħħa jaslu mkien. Li jien ma naqbilx totalment magħha fis-sensina ingradwajt mill-Malti jiena stess. Kien hemm momenti fejn kelli dil-biża' kont nismagħha madwari, imma fl-aħħar mill-aħħar xogħol sibt u qed naf bil-mod bdejt dak it-traġit fajti. Inti diġà qed li jisek ma taqbel assolutament xejn ma' din l-idea. Le għax il-fatti juruk, ġifieri aħna kważi kultant aħna nsibu roħna fis-sitwazzjoni fej infittxu ma nsibux. Ġifieri infittxu nies li jkunu speċjalizzati f'ċertu oqsma u ma nsibux. Ħanat eżempju wieħed, ġifieri meta ħallina Alla jaħfirlu Dr. George Mifsud Kirkop kena qasam sħiħ li ma kienx qed jiġi studjat. U ħasra kbira l-kultura orali, tradizzjoni orali tagħhom nalla kienet Janika Xkembri Fava li issa qed tagħmel dottorat f'tal-qasam, tmur konferenzi barra minn Malta, għandha professur famuż barra minn Malta li huwa wieħed mill-supervizuri tagħha. Opportunitajiet il-barra mill-università naturalment għal nies li jistudjaw il-Malti hemm ħafna. Anki għaliex, u din nixtieq insisti fuqha, għax isek tibda tara x'inhu ġej fil-futur, tibda tarah il-futur. Jien naħseb li ħanpoġġi b'dal mod. Dawk fostna li se jkunu kapaċi jitkellmu u jużaw il-Malti tajjeb ħafna, se jkollhom iżjed opportunitajiet ta' xogħol, naħseb se jkunu iżjed sodisfatti fil-ħajja tagħhom minn dawk li se jkollhom ħakma biss ta' lingwa waħda, pereżempju tal-Ingliż. M'għandix dubju fuq għalfejn taħseb. Għax aħna ngħixu f'Malta, aħna ma ngħixux l-Amerika, aħna ma ngħixux l-Indja, aħna ma ngħixux ċina, aħna hawn ngħixu. Allura il-ħila tiegħek fil-lingwa tal-post anki jekk il-popolazzjoni tagħna terz minnha hija popolazzjoni ta' barranin,
tatik dik il-ħila fil-Malti bla dubju iktar opportunitajiet minn minna m'għandux dik il-ħila. Iġveri, ovvjament, jekk jiena kapaċi nsuq karozza manual u kapaċi nsuq karozza tal-elettrika automatika, għandi iktar opportunitajiet minn jekk jiena nsuq biss karozza automatika, għali ovvja din. Le, mux ovvja din. U għatnajt ovvja għax nara madwari. Iġveri, u le jena mux fil-gaming semmur naħdem, jien mux fil-bank għammur naħdem mekman bżon Malti. Nassigurakom, kullum kien ikollok bżonnu l-Malti, kważi kullum kien ikollok bżonnu l-Malti. Saqsu lil dawk it-tobba li jisubuha diffiċli biex jispjegaw forsi lil-pazjent li għandu marda kera, jew situazzjoni medika diffiċli u jrid isib il-klem. Ħejduha lil dawk il-bankiera li għandhom klient jew klienta qudiemhom u jridu jispjegawlhom sitwazzjoni. Jew għajduha lil dawk l-għalliema li għandhom l-istudenti qudiemhom anki jekk mhumiex għalliema tal-Malti. F'kull sitwazzjoni kważi se ssib il-ħtieġa, si kollok il-ħtieġa li tikkomunika tajjeb bil-Malti. U aħna nagħtu prominenza lil dawk li għandhom ħakma tal-lingwa tal-Malti, tal-Ingliż, possibilment tal-lingwi oħrajn, tal-Malti, tal-Taljan, tal-Franċiż. Awtomatikament iktar m'għandek ħiliet, speċjalment fil-lingwa tan-nies, tal-poplu, iktar għandek opportunitajiet. Għalija ċarissima din. U taħseb li l-studenti li qed jażlu l-Malti qed jitlob din mentalità fil-kors, speċjalment meta joħorġu mis-sixth form u jitlu l-università. Madwarhom jisimgħu diskors differenti, ġifieri ġieli d-dar jisimgħu sejjer tagħmel Jiena eżempju għalti kull min jgħid li ngħidhom nistudja l-Malti għal teacher mela, bisens bil-fors m'hemmx tri oħra tipo. Jiena normalment meta niġi f'da situazzjonijiet inħobb nagħti l-eżempju. Għandi studenti għamel it-teżi tiegħu dwar romanzi polizjeski issa qiegħed mal-armata. Bħalissa qiegħed barra minn Malta jagħmel it-taħriġ. Tgħidu li għandu bżonnu l-Malti, issa taraw ikollux bżonnu l-Malti. Meta jkollu karika fl-armata u jrid jikkomunika forsi anke mal-pubbliku, forsi jrid imur fuq it-televiżjoni. Apparti ġifieri mas-soldati biex niftehmu jew mal-awtoritajiet. Da skur li jkollok bżonnu l-Malti. Araw jekk sħabu jħarsux lejhu jgħidu dak jaf sew, dak jaf jitkellem sew, jew dak jaf jikteb tajjeb, ħajkollu iżjed opportunitajiet żgur dal-istudenti li kellna. U mbagħad oħrajn studenti ieħor li għamel teżi dwar il-romanzi ta' Alex Vellagera li llum jaħdem fil-qasam tal-marketing u tal-pubbliċità u tal-promozzjoni. Da skur. Ġifieri dawn huma nies li ma baqgħux fid-dinja ħanajdulek tal-Malti, imma l-Malti jużawh. Jew studenti ieħor li ħadem fuq il-kitbiet ta' Walid Nabħan u llum imexxi il-taqsima tal-marketing ta' istituzzjoni kbira f'Malta li tuħsib il-kultura. Jiġifieri dawn huma kollha nies li bdew bil-Malti uħut minnhom dawn mbagħad komplew jistudjaw affarijiet oħrajn. Għamlu MBA pereżempju, każ ieħor xi ħadd li jaħdem fil-qasam tal-Erasmus, li kollu xaqsam ħafna ma' studenti barranin, imma li jikkomunikaw ukoll ma' ħafna Maltin, li għamil masters fil-management. Imma li l-Malti għenu ħafna biex jikkomunika ma' nies f'Malta, jew mal-Malti barra minn Malta pereżempju. U b'xi mod jew ieħor naħseb anke apparti fil-komunikazzjoni ma' ħadd ieħor anke miegħek innifsek, jiġifieri fil-mod kif inti qed taħseb dwar l-idea, dwar kif l-aħjar issolvi il-problema, dwar kif l-aħjar li tinnegozja ma' dal-klient. Inti kontinwament konfidenti fil-lingwa li qed tuża biex taħseb u tevalwa daw l-affarijiet, allura awtomatikament tagħmel deċiżjonijiet aħjar. 100% vera naqbel miegħu dal-punt, vera spjegajtu tajjeb Bradley, u forsi biex ngħidak li qed inti bi kliem ftit differenti isu il-ħakma tal-lingwa tiegħek jagħti dik il-ħakma tagħtik iktar fiduċja fik innifsek. Tħossok iktar konfidenti għax din hija lingwa tiegħek.
u inti għandek ħakma tagħha, inti kapaċi tuża b'mod sabiħ, b'mod effettiv, tikkomunika ma' ħafna nies. Importanti ħafna kif tħossok inti u tip ta' konfidenza li mbagħad mhux falsa ta' konfidenza ta' vera li inti temmen f'dak li tkun qed tagħmel. Di titrasmettiha mal-kollegi tiegħek fil-bank, mal-kollegi tiegħek fil-kumpanija tal-marketing, mal-kollegi tiegħek fil-qasam jien ta' xi istituzzjoni kulturali f'pajjiżna, jew fl-ambaxxata li qed taħdem magħha daw, jew fil-ministeru li qed taħdem fih. F'daw l-oqsma kollha il-ħakma tal-Malti tagħtik m'għandix dubju vantaġġ fuq min m'għandux dik il-ħakma, ġifieri. U naħseb anke jekk ma tkunx f'Malta stess, għax mbagħad hija xi ħaġa fik ukoll, fis-sens anke jekk tkun barra pereżempju għandek ċans jinnaf taħseb dwar idea waħdek u qed tifhimha u qed tuża anke miegħek innifsek lingwaġġ li għandek ħakma sew tiegħu, awtomatikament ħadd tasal għal deċiżjonijiet li jagħmlu aktar ġid. 100%. Inti qed tirreferi għal dawk il-ħiliet li aħna nsejħulhom il-ħiliet konjettivi, speċi il-ħakma tagħna tal-arfien u il-mod kif aħna nifhmu dak li qed jiġri madwarna għax għandna l-lingwa biex inkunu nistgħu nifhmu u nanalizzaw u nesprimu ruħna fuq dak li qed jiġri madwarna. Importantissimu. Mela, fuq dik in-nota għax reġa' il-ħin għadda malajr ħafna. Nixtieq nirringrazzjak ħafna ta' dil-konverzazzjoni, ħadd gost ħafna ndiskuti u anka xi kultant anke jiena peress li gradwat fil-Malti, daw l-ideat jisni ġejt imbumbarjat bihom u meta jisek terġa' tisprimihom u terġa' tgħid orrejt tagħmel deċiżjoni tajba. Tagħmel li naqa' kuraġġ ukoll personalment. U nħeġġeġ ħafna lil min jixtieq jistudja l-Malti għaliex jogħġbu l-Malti, għaliex jinteressaħ il-Malti biex jagħmel dan għaliex hemm dipartiment jistennikom li ħajħu ħsiebkom żgur. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna llum. Jiena kont Bradley, mela kellna l-Prof Adrian Grima, grazzi ħafna tal-li kulħadd u grazzi tal-istedina. Grazzi wkoll it-tekniku tagħna Arter li ħaħseb li nistamaw kemm jista' jkun sbieħ u tajbin. Jien nara nismakom, tismawni insomma mhux nismakom jien. Tismawni il-ġimgħa d-dieħla kull nhar ta' ħamis fis-sija u nofs fuq RTK 103. Sa ma nerġa' narakom, saħħa ċaw u baj, ħajr, grazzi u thank you. Top il-full ma' Bradley Kakija.